Nsaqsik għala l-eżerċizzju. Ara, il-bniedem magħmul minn dejjem illi jrid jitxaqla anka biex jiekol, kien pereżempju jitla' ma' siġra u jaqta' frotta, jaħdem fl-għalqa biex jiekol l-ikel tal-għalqa. Illum il-ġurnata l-ikel insibuh illi jiġi provdut bażikament mill-ewwel fuq il-mejda. Jiġifieri l-ironija tal-ħajja Marko hija illi waqt li qabel konna niċċaqalqu u nieklu, illum nieklu forsi ħafna iktar minn qatt qabel imma niċċaqalqu ħafna inqas jew kważi xejn. Għax l-ikel u aktar aċċessibbli qed hemmhekk fuq xkaffa les biex jgħidlek ejja ixtrini u kulni. Eżatt. Allura jekk aħna rridu li il-magna tagħna taħdem tajjeb, irridu naraw illi la hija magħmula biex tiċċaqlaq, trid tiċċaqlaq. Karozza mhux ideali ħalluha dejjem ġol garax, għax meta nistartjawha xi darba ħattina ħafna problemi. L-istess ħaġa. U biex insemmu l-problemi tal-bniedem, għax mhux bħal tal-karozza naturalment, insemmu fost l-oħrajn. Lejja, l-uġieħ ta' ras, l-uġieħ l-emmulaw, ħafna nies ibatu biex jorqdu, ħafna nies ibatu biex iqumu meta ma jkunux qed jagħmlu l-eżerċizzju imqar ta' kultant. Laqas ħansemmi regolari ta' mqar ta' kultant. Imbagħad ħaj jikkawża problemi ta' xaħam żejjed li jġib miegħu riski ta' kolesterol, diabete, pressjoni, mar tal-qalb, barra minn fuq kulħadd anke ċertu tip ta' kanser. Jiġifieri meta dil-magna ma nħadmuhiex kif suppost, ħattina ħafna problemi li jistgħu fl-ar każ iwaslu anke għal mewt kmieni. Jiġifieri jekk dik mhux raġuni biżżejjed naħseb ma nafx jista' jkun, però mbagħad għandek min l-aktar li jimmotiva ruħu Marko u dawn huma fil-maġġoranza huwa bid-dera. Mela jien nixtieq nagħmel l-eżerċizzju bħala dik il-karozza ħnibqa' fuq l-istess eżempju li ħadd toħodni minn fejn qiegħed illum, jiġifieri kif nidher illum. Għal kif nixtieq li nidher biżmien. U jekk nistgħu ngħidu hekk b'xorti tajba, dan xorta ħajwassal, jiġifieri fil-proċess illi inti qiegħed tibdel u tirranġa d-dera tiegħek ħajwassal ukoll biex anke s-saħħa tkun ħafna aħjar, biex anke kemm inti tkun produttiv u effiċjenti x-xogħol id-dar ukoll ħajjitjieb, jiġifieri diment li nsibu ir-raġuni biex aħna nagħmlu l-eżerċizzju ħajjatina ħafna frott.